Il-proposti li ressa Adrian Delia għalajnuna ta' persuni li huma mill-quta b'mod negattiv kawża tal-coronavirus kienu jwasslu għall-inugwaljanza għad-detriment ta' dawk li jaqilu lanqas. Fil-ġimgħat li għaddew il-kap tal-Oppożizzjoni talab lill-Gvern sabiex iħallas nofs il-pagi tal-ħaddiema kollha fis-settur privat, inkluż dawk il-ħaddiema li ġejjin minn setturi mhux mill-quta b'mod negattiv mill-coronavirus. Fi kliem sempliċi Delia ddiżinja miżura li kienet se tħalli lil dawk f'paga minima bidħul ta' 520 euro fix-xar u dawk f'pagi għolja kien se jibqalhom f'idejhom medja ta' 1400 euro fix-xar. Minnaħa l-oħra l-patt soċjali storiku li ddaħħal mill-Gvern wara qbil ma l-imsieħba soċjali kollha fisser li l-ħaddiema li ġejjin mis-setturi l-aktar mill-quta kienu se jqbu jirċivu medja ta' 90% tal-paga tagħhom. Apparti dan b'dak li ddaħħal fis-seħm il-Prim Ministru Roberta Bella tlieta filgħaxija, fisser ukoll li dawk f'paga minima kienu se jirċivu żieda ta' aktar minn 20 euro fix-xar. It-Torċ ha nnotat ukoll li ċ-ċifri li kwoda Delija eskludew 39,000 ħaddiem li jagħmlu xogħol part-time li l-maġġoranza tagħhom huma nisa u ħaddiema li ġejjin mis-setturi mill-quta l-ar. Lil dawn il-ħaddiema l-Gvern se jkun qed itihom ħlas prorata ta' 500 euro fix-xar. Intant, minn analiżi li għamlet il-Gazzetta Kulħadd ħareġ ukoll li bil-patt soċjali tal-Gvern il-ħaddiema kollha li ġejjin mis-setturi li huma l-aktar mill-quta kienu se jqbu jirċievu medja ta' 90% tal-pagi tagħhom. Il-Gazzetta rrappurtat li l-kap tal-Oppożizzjoni ressa ukoll diversi miżuri li ma ġewx kostit. Jiġifieri Adrian Delia propona miżuri li ma jafx biss se jkollhom fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. It-Torċ għamlet analiżi tal-miżuri nazzjonalisti u stmat li kieku ddaħlu fis-seħħ kienu se jkabru d-dejn nazzjonali bit-8% fuq 3 xhur biss, u dawk li kienu jaqlu pagi ferm ogħla minn ħaddiem oħra kienu se jiġu sussidjati aktar mill-ħaddiem iż-żgħir li l-aktar li għandu bżonn. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' OnePlay.